Insalmulkom u nilqawkom għall-ewwel episodju ta' it-triq tagħna. Fejn se nkunu qed inżuru diversi toroq niskopru it-toroq tagħna, l-istorja tagħhom. U l-aktar importanti, ħaniskopru in-nies li jgħixu f'dawn it-toroq. Għax fl-aħħar mill-aħħar huma n-nies li għamlu triq ħajja. Bonġu. Bonġu. Kif inti? Tajba. Tinibgħu sa sinjur. Jur belka. U biex nibdew ġejna triq Irnella l-Kalkara u ħanajdulkom 10 affarijiet li żgur ma kontux tafu dwar din it-triq. L-isem ta' triq ġej proprju minn din il-bajja, il-bajja ta' Irnella. U l-kelma Irnella ġej mit-Taljan Arenella, Arena Żgħira, minħabba il-forma ta' din il-bajja. U barra minn hekk ukoll hemmhekk kienet tingħata il-forka. Punto delle forche lil furbani jew lin nies li joħduha kontra l-ordni ta' San Ġwan. Għalhekk kienet isservi ta' arena għal dawk li xtaqgħu jaraw il-min qed jieħu l-forka. Ninsab fejn ċentru parrokkjali li dan serva bħala maħżen għal Malta Gas Works eżatt qabel il-gwerra. Apparti minn hekk kien serva wkoll bħala knisja temporanja. Oh, wieqaf! Qabel inbniet dik proprja u dal-post hawnhekk Ere darbtej u għanna ritratti. F'din it-triq ukoll insibu ċimiterju tal-Lut, illi huwa l-eqdem f'Malta u wieħed mill-eqdem fid-dinja. U hawnhekk f'nofs it-triq kont issib il-Knisja Parrokkjali tal-Kalkara, illi sfortunatament fit-tieni gwerra dinjija din inqerdek kompletament. Ma mbagħad b'dawl ġdida li rajna hemm isfel. U issa ħa taraw is-salib tal-Kalkara. Mhux dak. Is-salib tal-Kalkara mibni fuq il-leġenda tas-salib ispirata mir-rakkont tal-assedju il-kbir. Illi sfortunatament kien iġġarraf u ftit ta' xurilu kif qed taraw reġa' mbena mill-ġdid. F'din it-triq kienu joqogħdu l-familja Gonzi. U mbagħad wieħed mit-tfal tagħhom Michael jew Mikiel laħaq isqof. Taf? Niskulli naħu, għax isqof anzi ħarġ. Din il-parti tal-pjazza li ninsaffija, li hija parti mill-pjazza l-kbira tas-Sagra Familja, kienu jsibuha bħala pjazza Fwit. Għaliex kienu jgħidulha pjazza Fwit? Għax kien jisajru l-Fwit. Brava! Għax dak, kellkom bżonn kampnar intom tal-Kalkara, tajjeb. U biex itellgħu l-flus ħabba l-kampnar, kienu jaqlu l-Fwit hawnhekk, tajjeb. Int ma taqxiex? Mhux minn dejjem kont hawn jiena mill-Isla proprja. Taħt il-knisja l-qadima kien hemm shelter. Illi rakkont jgħid illi intrada mix-shelter kollu u ħadd ma miet. Wis probabbli ħarġu minn aċċess bħal da. U rakkont ieħor jitkellem dwar bejjieħ illi daħal jiskem fix-shelter u ħallalhom għar barra. Meta ħareġ ma sabux għax aktarx ħaddu ħall-ikel. Kien hawn il-ġib. Minn quddiem il-knisja l-antika nistgħu naraw għaliex il-festa taqsam lil din it-triq, għaliex hemm il-każin ta' fuq. Fejn hawnhekk insibu il-każin tal-banda tas-Sagra Familja. Osseb lili tieħol breakfast, neħol breakfast. U naħat isfel, fejn l-ewwel kien hemm iċ-ċirkolo nazzjonali li mbagħad ġiet laqda mużikali San Giuseppe. Fi żmien ukoll tkun kun għaddej minn dit-triq u tisma' lana kalkariża. Nisa batti bek bejniethom xi pjuttost kultant kienu jmorru fuq il-goff ukoll tajjeb. Nalqu hawnhekk dal-episodju triq l-Irnella skoprejnija. Fija storja u kultura u fija l-dik l-aġba it-tsija. Oġġi maddiħla altri oħra sa tkunu maddan u san. Għamlu like, subscribe u share għaw raġi żewġek dak il-moqran.